Fil-5 ta' Ġunju 2019, fl-okkażjoni tas-Sena Djoċesana Marjana, l-isqof tagħna Mario Grech għamel l-affidament tad-Djoċesi ta' Għawdex lill-Madonna ta' Pinu fl-istess santwarju tagħha. Permezz ta' dan il-filmat, inkomplu nifhmu aħjar x'għandu jfisser għalina fi żmienna l-affidament lill-Madonna. Sa Luigi Maria de Montfort, qaddis Franċiż, tagħna tagħlim profond u sabiħ ħafna fuq Marija u jagħtina wkoll din l-idea tal-affidament li aħna nafdaw lilna totalment kollha kemm aħna ġisimna, ruħna, moħħna, qalbna lil Marija. U dan it-tagħlim Marjan isib biex ngħidlek il-qofol prattiku tiegħu fil-Leġjun ta' Marija. Il-Leġjun ta' Marija huwa mibni fuq l-ispiritwalità Marjana ta' San Luigi Maria de Montfort, illi il-fundatur tal-Leġjun, il-Frank Duff, kien xorob meta qara dan it-trattat tal-Vra Devozzjoni lem Marija miktub minn San Luigi Maria de Montfort. San Luigi Maria de Montfort jgħallimna illi, u anki naturalment għalina l-leġjonarji, li aħna nintelqu kompletament fidem Marija, nsiru biex ngħidu hekk kważi forsi kelma xi ftit bażża il-sira, sewwa anki iktar jgħidu minn il-sira x'tisir jibqalu il-rieda, jibqalu il-moħħ li jibqa' tiegħu għalkemm irid jobdil is-sejt, imma min ikun il-sejr propju affidat lill-Madonna irid jagħtiha sewwa kollox. Imma kif jgħid San Luigi Maria de Montfort, il-ħlas biex ngħidu hekk li ħajjieħu ta' dan huwa ferm u ferm kbir illi jaqqas jista' jitkejjel għax aħna qatt ma nistgħu ngħaddu lil Marija fil-ġenerożità. Biex nispjegaw sewwa dan it-tagħlim, dan l-affidament, ngħid fatt qasir. Mela tkun għamlet ġurnata xita, ikun hemm tifel f'qajjar mangżar bummandu qed jilgħab hemmhekk fl-għadajjar imċerċer u jgħaddi sinjur minn hemm u kif jara dan it-tifel jitħassru. Hekk kif ikun f'qejr u mċerċer u allura jieħdu miegħu u idaħlu f'ħanut u jixtrilu kalzetti u par żarbun ġodda. It-tifel jirringrazzja ħafna li dan is-sinjur jieħdu miegħu id-dar ħalli jommu tkun tista' wkoll taf x'għamel miegħu. Ħabtu d-dar u toħroġ l-om u t-tifel jgħidilha ara dan is-sinjur għadu kemm xtadi par żarbun u kalzetti ġodda. L-om tirringrazzja lil dan ir-raġel ta' dan il-ġest sabiħ, imma mbagħad tgħidlu biex jidħol f'din id-dwejra f'qajra li kellha u ddaħħlu ġewwa u f'kamra żgħira turih qaltlu wara hawnhekk għandi lil ħuħ sewwa marit ħafna, qaltlu kieku forsi dawk il-flus għaddejthom lili mill-ewwel flok nixtri żarbun lit-tifel il-kbir kont nixtri mediċina lil dan ħuħ illi għandu bżonna iktar. U dan il-fatt jurina kif aħna nistgħu it-talb tagħna nindirizzawh lil Marija u nħallu f'idejja biex tqassamej. Din hija l-affidament li aħna nagħmlu lil Marija illi nippruvaw nagħtuha l-emejjel tagħna, l-ħsibijiet tagħna, x-xewqat tagħna, l-opri tajba tagħna, kull ma nagħmlu it-talb tagħna imbagħad inħallu f'idej biex tqassamej. Flok nippruvaw inqasmu aħna żgur li jitaf iktar minna li ħtiġiet fil-bżonnijiet mhux talli ma tgħinx minn għandu bżonn dawk li kellna f'moħħna aħna, dawk żgur mista' tinsihom imma ħatejn dawk l-iktar li għandhom bżonn. U dan huwa l-affidiment spiritwali li San Luigi ħallilna biex nusawħu wkoll fil-Leġjun ta' Marija.